Anka dare già gira feno. C'è tame gerimi. Ma jeish ricordri tu e ma smajt li wara. Għatta mel trick or treat wahde, kax għamil t-festa, ux? Għamil t-festa, għamil t-ħalli. Nispera ma kelċ ħafna, u? Insomma. Insomma. Ftit. Insomma, jew ftit? Ħafna. Ħafna, sa? Jew ħafna, jew ftit? Id-deċidi. Naf li tħobbu l-ħelu, ma tix tikol ħafna. Għax mux tajjeb għas-snin? Għax jgħawlek? Għax bit-zokkor, mbagħad jitħassru, ħafna zokkor, u jgħawlek, mbagħad tispiċċa kelb mingħajr snin. Uwejja ġenimi, qed niċċajta, ma veru tek tikol ħafna ħelu, ma taħsil snienek sew, hekk jiġri mbagħad jitħassru snin u jgħawlek. Pixisu! Beri, kif aħna? Wow, kem ħadna għoffi l-bira ma għux! Kem ħadna pjeċir l-bira trick or treat! Taf li ħadna nikun l-ħelu jien? Anka jien ta! Ġbarna ħelu mux ħazin n-nis kienu veru ġenerużi! Veru! U minn hawnhekk nixtieq ngħidilhom grazzi kbira! Grazzi kbira! Ta' dawk li fejtħulna! Il-ħelu ta' dawk li fejtħulna l-bib u għadu jitkellmu magħna u ħadu pjeċir magħna! Veru! Veru ħadna gost! Tafsu għamil? Se tamil. Għammu għunġib xellua. Unbad nġi għalli storja, twit? Tajjeb, mela jina, għanilħaq niprepara se kemm inti tmurġib xellua. Unilħaq nħu posti. Għalli xellum, għalli storja xellua. Għalli xellua. Le, grazzi, tam, bat nħu għara jina. Ok, jina għanibu għahda tal. Tal-minta. Tal-minta. Tajba l-ħelwa? Li minna għet nxom marriħa tal-minta. Ux veru. Veru, ta'? Ta' ċkam minn għobbam dawk. Ux, kemmu ma tajbinek, friski, kisħin narom jinek. Ux, bat, meta ta' marek. Għaz għuznejkek. Ej, duħroċ, riħa ta' friskek, ta' frisk, kif tajt? Jisak blajt fuċ fuċizew. Imda xej differenza. Uj, għonżommu xaħġek. Isma, illum għandek tibvera ħelu. Please. Zewġ stejjeb. Please, daqsek tal-biza. Le, so daqsek tal-biza, xissa Halloween għadda. Ok. Issa xaħġa differenti. Mela l-lilja nistennu uqqat. Iva, u tojġiġ li marqaċ. Nifimni, għamil ċikletti naħseb fil-babaw. U l-fatati, u sħaħar. U f-babetta. U babetta. Li kienet kera ħafna. Ħlont naqwa jkwax. U, xandek raġun, veru. Ma tinsiex din palma najdek, dejjem tkun storja, immaġinazzjoni. Ok. Isma, l-lum għanna il-ktib dwar Buġi. Buġi minnu? Buġi huwa kelb vera gustus. Mhux inti Jeremy da ieħor jismu Buġi. Ok. Mela, ħanibdew naqraw l-ewwel silta minn dan il-ktib. Li sejla għana ma Miki. U Miki minnu, Miki Mouse? Le, Miki jisima, kienet tifla, jisima Miki. Ok. Miki, ma tħobx tmur l-skola? Għazin. Miki, ma ndix ħbib? Zun daqxej, taħu paċenzja. Hobbies, tuħx tal-pali, ok? Thank you. Nuk tal-pali, da. Isu leku tijak. Għazin, għal-ħazin, u kol. Isu leku tijak. Jo ti għu pati għu għajja. Doħor jisu kol. Mela ħan irġan ibida jien. Ok. Miki, ma tħobx tmur skola. Kinsħa. Miki mandiġ ħbib. Man, għaf. Darba, Miki, kienet bil-qeda tibki weħida. Meta sema dvuċi. Miki, Miki. Miki, titfittex biex tara minn kien. Fil-ħaxix, Miki rat kelb żgħir u gustus. Jien jisimni Buggy. Buġi, ħadżbal. Buġi. Jodobni nisemni, ħuxkin? Bugsy kont se ngħidlek. Jodobni Bugsy. Ukoll, ux. Tux, tux, inġibu qattus u nsemmuh Bugsy. Hawnhux idea ħażina. Ok. Imma dal-kelb kien jismu Buġi. All right. Nista' nkun ħabib tiegħek? Għalilha Buġi. Għal-bidu Miki bdiet tistħi, imma wara ftit iggustatu u bdew jilagħbu flimkien.
Miki kienet kuntenta bil-ħabib il-ġdid tagħha? Miki ħadet lil Buġi id-dar tagħha. Il-mama ta' Miki ħasbet illi Buġi kien pupazz. Imma Miki kienet taf li Buġi kien kelb ta' veru. Qisu bħal ġurdin li kellna hux. Kien qisu żaftaj. Mela. Waqt li Buġi u Miki kienu qed jilagħbu, Buġi qal lil Miki: "Trid tmur tajt lil Luk biex jilgħab magħna?" Luk kien joqgħod dejn Miki. Miki kienet tista' jitkellem lil Luk. Imma issa, illi Buġi kien ħdejha, ma baqgħetx tista' u marret tkellem lil Luk. Miki, Buġi u Luk bdew jilagħbu flimkien. Hekk Miki għamlet ħabib ġdid. Miki u Buġi bdew imorru l-iskola flimkien. Miki bdiet tagħmel ħabib ġodda kuljum. Kienet kuntenta Miki għax issa kellha ħafna ħbieb. Issa bdiet tmur l-iskola ferħana. Kien wasal iż-żmien li Miki tibda tmur l-iskola weħida mingħajr Buġi. Issa Miki ma beqgħetx tistħi aktar. Meta ġiet lura d-dar mill-iskola marret fittex lil Buġi. Kienet ferħana ħafna għax għamlet ħafna ħbieb ġodda weħida. Sabet lil Buġi u qaltlu: "Grazzi Buġi, għax issa qed nieħu kost imur l-iskola." Buġi kien tassew kuntent. Issa Miki m'għadix tistħi tagħmel ħbieb ġodda. Buġi seta' jmur jgħin tifel jew tifla oħra. Tajt. Buġi. Għax iktar ma' Miki. Le. Għalfej. Għax issa ma' kellix bżonnu lil Buġi, għax issa talmet tamel ħbib ġodda waħida. Għifu biċek, Buġi kien ħobjajn l-tfal. Buġi kien ħobju qot ma' tfal, jilab ma' tfal sakem ek jibdew jamlu kuraċ u jibdew jidu biex jirmur l-iskola u jamlu ħbib waħido ma' ħbib oħra. Ma' jibqawx jisba baċ tistħi Miki. Imma mbagħad għadek tikbi għal Buġi? Le, mbagħad Buġi mar biex forsi jsib xi tifel jew tifla oħra li jkun jista' jgħinhom. Ukoll hu qed ngħid: "Tajt, Buġi se jiġi għandek." Hawnhekk? Min jaf? Min jaf jiġi hawnhekk, Buġi? Ma nafx. Imma jekk jiġi x'ħan noqogħdu nagħmlu b'dewwem imbagħad? U jekk jiġi jrdu? U mbagħad naraw fil-każ. Għansa għansiħ, ġewemi, t-wijdu jieġiħu li Buġi? Uwaw, f-f-f-f-ġu d-daw, uwaw! Jittawa. Mela fil-kas nħallu jimur għanġiħad mil-bibtana li għet jarawna. Aħjata, jom kella nipruħu nikonvinċiħ biex ġewemi għabċetta li Buġi jieġiħu nek. Nipruħu, nipruħu. Għamunajdlu. Murajdlu fil-kas. Għax naħseb inkella jkollna xi ġlieda papali. Aj, ma kif għajjejt today? Għajjejt? I just came from the course. Aha, kif inti sejra? Tirranġalik naqra xarek jien. Ipreferi ma tirranġal imkien, dear. Għajja tirranġa tijak? Għax jisak ħadek ir-riħ. Veru? Ifimni, u naqra mgerfex. Niprofa nirranġa jien, ma. Ixkultant għaddi xi ziffariħa u speċjalment hekk jgħaddi l-erjek. Anke pass bisellu, meta jgħaddi witir, ta' fidli xar ikollu. Veru, veru, veru. U my mother, you know my mother Jordan? Yes. She always, every Saturday, tibatni għand hairdresser biex jagħmilli xari. Jagħmilek xarek hux? Mela, anke my mother. Isma. My mother every day goes. Isma, kif inti sejra fil-kors? Really good, illum taf xaminna. Xamintu sabiħi l-għu. Għax jina u kif jina mal-ħabarijiet ta' Malta, kultant ikun naqra negativ. U daqqa għax serqu, u daqqa xamlu għek, u daqqa l-għadda għal-incident, u gwerer, u xnafjen.
Allura l-lum hemm iddeċidejna fil-kos illi nagħtu pariri tajbin. Proset, hekk sew. He, mhux negattiv biss, affarijiet pożittivi jagħmlu ħoss hux kważi kważi aħjar minn affarijiet negattivi. Ma mhux dejjem nisimgħuhom. Eżatt, bħal pereżempju dawn huma l-aħbarijiet ta' Malta llum. Illum ser intukom parir biex speċjalment fis-sajf tixorbu ħafna ilma anke fix-xitwa ta' ilma kuljum. Importanti, suppoż żewġ litri. Ekku. A volja fis-sajf kważi kważi trid tixrob iktar hemm? Imbagħad l-aħbarijiet li jmissija li tiklu kolazzjoni bħal ta' re, ikla bħal ta' prinċep. U pranzu bħal tal-lab. Ma nafma fimtix tabi. Ġifieri kolazzjon tkun abbundanti, hu? Tkun kolazzjon sew. Biex tibda l-ġurnata. Naħseb ma tikolx ħafna. Ma tikolx ħafna filgħaxija għalli meta tmur torqod mhux ikollok żaqek tqila hekk vera ħoxna u kważi kważi jkollok indiġestjoni meta tmur torqod. That's right. Imbagħad tallimna kif għandna niklu ikel li jikber fuq is-siġar u pjanti u niklu inqas ikel li huwa manifatturat fl-impjanti. Proset, ikel li jikber fuq is-siġar bħal frott u ġvera. Eżatt. Tuffi, ħaxix, tomato, tomatoes, tadam. Aha. Patata, dik tikber fl-art imma. Sorry? Il-patata tikber fl-art fil-ħamrija. Yeah, it's not important where it grows. Important. It's a thing about flat, fi saqaf, mal height. Importanti, illi niklu l-veġ. Proset, niklu l-veġ. Tajjeb ħafna. Insomma, għandi ħafna ktar ta'. Imma forsi nġu naqbis qabżada. Aħjar, għax inti ma tiqafx. I trained rabbi, ta'. Ma tiqafx. Għax veru għat nitalmu għaffariet zbir. Tajjeb, kompli mela. And my mother Jordan is really proud. U żgur li tkun gburija. Ejja ħin, Rebecca! Għax sar il-ħin! Urdu naqbdu l-bass! Ġejja, mom! Ġejja, I'm coming! Bye, Rebecca! Bye! See you next time! Ti Rebecca, How, Harry, kif inti? Jinaw! Wasalt? Wasalt illum? Isma, jien għandi xi ħaġa. Mela ġiet għall-posta llum? Ġiet għall-posta, insomma, propjament di kienet ma nafx għaliex kienet ħant ħoris għaluli. Biex kienet tagħmel? M'għandix idea. Ma nagħmlux mod! Li forsi ġiet għall-posta ma sabrix hawnhekk. Jista' jkun u ħalli jiena għandu u dak nisa. U dak nofs ras hi dak ħoris u nisa. Isma' di ġiet minn Marsa Skala ta'. Mela wara xi ħlew ta' kuluri. Kolax bil-kuluri xi ġmiel. Oh, proset għalonna. Jiena oħti Maxine u oħti Żajra Kira nkunu qegħdin nistennewkom quddiem it-television biex narawkom għax veru joġobna Buffeltown. Jiena Kenzi Żammit u għandi 5 snin, kollox waħda pinġejt u l-mami kitbitli. Għaw Maxine għandha 9 snin, Kenzi 5 snin u Kira 1. Mela, fil-każ jekk hemm din li trajlhom daqsxejn li kitbu ilna, l-żamma Horis. Issa ngħidu l-Horis tagħma. Jerġgħu jiktbulna. Oh, xi ħlew, wara naqra kemm jafu. Wow, xi ġmiel! Sabiħa! Kemm sabiħa! Buffeltown, yay! Mela, ħan fakrukom naqra l-indirizzu jekk tridu tagħmlu bħal dawn it-tettiet fal-Halloween u bravi tistgħu tagħmlu hekk u tikbunna litri u tpenġulna xi ħaġa sabiħa wkoll. Aħna ngħidu pjaċir nirċievu minn għandhom. Eżatt, l-indirizz tagħna huwa vera sempliċi. Buffeltown 379 Triq l-imdina Awmi. Proset, Harry. Ejja, kħiċu għdbunna, aħna nħiddu gost ħafna nirsimaw minn għandkom. U aħna nħiddu gost naqraw litri. Eżatt. Mela. Pinġunna, jgdbunna. Insomma, bintaqgħu darbohra. Ciao. Bye, naraw.